Proġett bejn l-Università ta' Malta u kumpanija lokali wassal biex ġie żviluppat programm li jagħmilha possibbli sabiex sodod motorizzati ikunu kontrollati mill-moħħ. Din it-teknoloġija taħdem billi permezz ta' tebtib ta' bozza ħdejn simbolu ta' ċaqliq speċifiku tagħti sinjal lil moħħ li jipprovdi frekwenza bħal dik tat-tebtib li tkun qed tara l-għajn. Hawnhekk il-pazjent ikun liebes kappa apposta li taqra dawn is-sinjali biex bekk permezz ta' din it-teknoloġija is-soda tiċċaqlaq skont il-preferenza tal-pazjent. Il-koordinatriċi tal-proġett Tracy Camilleri spjegat kif dan il-proċess ikun qed isir f'ħin reali permezz tas-sistema. Hemm fenomenu li meta inti tħares lejn xi ħaġa teb fuq in-naħa ta' wara tal-moħħ, ikun hemm potential ngħidulu, visual evoked potential. Aħna kapaċi bil-AI u l-machine learning u l-proċessar ta' das-sinjali nidentifikaw dik. Allura nidentifikaw liema buttuna li user xtaq juża u s-sistema b'mod automatiku tibgħat il-kontroll lis-sod. Il-koordinatriċi ta' BrainApp saħqet ukoll kif dan il-proġett seta' jsir permezz ta' fondi mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija bħala parti mill-Fusion Programme li investa fir-riżorsi disponibbli għal din ir-riċerka b'ammont li jlaħħaq ftit inqas minn 200,000 euro. Għalkemm dan l-apparat ma jistax jinxtara mis-suq illum il-ġurnata, però hemm il-ħsieb li din it-teknoloġija tkompli tiżviluppa anki fuq livell lokali. Għal-konferenza organizzata mill-partijiet li ħadmu fuq il-proġett attendew iċ-chairperson tal-MCST Jeffrey Policino Orlando u l-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici. Policino Orlando saħaq kif din it-tip ta' ħidma tirrikjedi kuraġġ kbir, filwaqt li l-Ministru Bonnici enfasizza fuq il-fiduċja bejn il-privat u s-settur edukattiv li tissarraf f'ħidma akbar fil-qasam tal-innovazzjoni.